Demografija, jew l-istudju tal-istruttura tal-popolazzjoni, għandha implikazzjonijiet importanti u fundamentali li jolqtu ħafna aspetti tal-qafas soċjali u ekonomiku tal-pajjiż. Għaldaqstant ir-rata tat-twelid taffettwa il-kompożizzjoni u n-numru ta' dawk li jistgħu jaħdmu fil-pajjiż. Realtà attuali li qegħdin nesperjenzaw f'Malta, flimkien ma' ħafna pajjiżi żviluppati, li r-rata tat-twelid qiegħda kull ma tmur tonqos. U dan in-nuqqas fil-fertilità qed iħalli impatt sinifikanti fuq l-ekonomija tal-pajjiż. B'hekk, pereżempju, insibu li kemm f'Malta u pajjiżi oħrajn qiegħda tiżdied il-ħtieġa li jiġu attirati ħaddiema minn pajjiżi terzi sabiex jimlew il-postijiet tax-xogħol. Fl-istess ħin, l-età medja ta' min ikun qed jaħdem tibda tiela bil-periklu li jkun hemm naqanqas nies jaħdmu għal kull persuna li tkun irtirata. Għalhekk tajjeb li wieħed jistaqsi dwar il-qagħda f'pajjiżna. Kemmu preokkupanti il-fatt li qed ikollna rata ta' fertilità baxxa. U x'qed jikkaġuna dan? U x'miżuri jistgħu jittieħdu sabiex ir-rata tat-twelid tola? Nsalmulkom nilqawkom magħna għall-programm tal-lum mea fejn kif segwitu fl-introduzzjoni tagħna, illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar ir-rata tat-twelid u s-suq tax-xogħol. Magħna fl-istudju għall-programm tal-lum għandna l-Istur Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association. Nsellimlek Sur Farrugia. Flimkien miegħu għandna lill-Dr. Stephanie Fabbri, ekonomista. Nsellimlek Dr. Fabbri u grazzi wkoll li tinsab magħna għal dan il-programm. Is-suġġett li qed juru wkoll ir-realtà fis-suq tax-xogħol illum, in-nuqqas ta' fertilità jidher li hija problema lokali u hija waħda Ewropea wkoll jekk mhux taħan sitra mondjali. Ira, meta qed nitkellmu fuq in-nuqqas ta' fertilità qed nitkellmu fuq il-fatt li aktar familjiet ikollhom inqas tfal, jiġri m'aħniex qegħdin nitkellmu għax kultant ikun hemm naqra miksab bejn in-nuqqas ta' fertilità xi tfisser hemm problema ta' saħħa jew problema hawnhekk speċifikament qed nitkellmu fuq il-fatt li familjiet ikollhom inqas tfal. Issa meta nħarsu b'mod globali pajjiżi żviluppati dejjem qed ikollhom ir-rata ta' fertilità tagħhom dejjem qiegħda tonqos. Fuq livell ta' Unjoni Ewropea dan mhux inqas. Issa meta ħarsu mbagħad lejn Malta vis-à-vis pajjiżi oħra, Malta għandha waħda mill-inqas rati ta' fertilità fl-Unjoni Ewropea. Dan ovvjament iwassal għal problemi ekonomiċi eventwalment li diġà anke qed nesperjenzawhom x'inhuma. Primarjament hija l-aging population. Jiġri l-popolazzjoni tagħna dejjem qiegħda tixjieh għandek iktar nies, ir-rata ta' nies li qegħdin isiru anzjani hija iktar milli r-rata ta' nies li qegħdin jitwieldu. Allura ċertu pressjonijiet fuq healthcare costs, ċertu pressjonijiet fuq spiża ta' pensjonijiet, eċetera, iktar qed taqa' fuq pool inqas ta' nies illi ovvjament qegħdin jaħdmu. Allura x'għandu jsir? Li għandu jsir ovvjament iridu jsiru aktar inċentivi biex kemm jista' jkun il-koppja u l-familji jkomplu jaħdmu, għax ġeneralment nitkellmu fuq kif il-mara ħad kompli taħdem, imma l-qegħdin hija ixu ta' familja mhijiex ixu tal-mara fid-dinja tax-xogħol. Allura kif se ngħinu lill-familji biex iż-żewġ naħat ikomplu jaħdmu, inċentivi bħal pereżempju ta' childcare għenu ħafna. Però nistgħu issa nkunu aktar kreattivi, jkun hemm inċentivi oħrajn, nafu li l-iskejjel għandhom ċertu limitu ta' ħin illi n-nies min jaħdem full time dejjem qed taqla dik il-problema, ġifieri jista' jkun li hemmhekk isir xi ħaġa, naf li diġà hemm il-club 3-16, naraw li forsi ikunu aktar effettivi ċertu programmi li diġà qegħdin in place, jiġifieri l-ħsieb diġà qiegħed hemm. Forsi naraw l-effettività ta' dawn l-affarijiet. Importanti wkoll illi retirement age, nafu li retirement age dejjem qiegħda tiżdied, jiġifieri biex dejjem ikollna aktar nies jaħdmu tax-xogħol jaħdmu u din tagħmel sens għaliex il-longevity in-nies qed jgħixu iktar, allura iktar qed ikunu f'saħħithom illi jaħdmu. U importanti wkoll li nifokaw fuq il-produttività. Iva ħajkonna inqas nies jaħdmu viżavi l-aging population, dan għanneħħu l-influss ta' ħaddiema li ġew minn barra. Allura rridu nifokaw ħafna fuq il-produttività.
produttività tagħna, ġifieri b'inqas nies kif nistgħu nipproduċu l-istess valur jekk mhux iktar. U trik hawnhekk is-soluzzjoni hija investiment fid-digitalization u fil-green economy, eċċetera, fid-dinja tal-futur. Ecco. So Farrugia, dan il-fenomenu il-nuqqas ta' tfal qegħdin jitwieldu, x'effett qed iħalli fuq l-ekonomija? Soċjetà hija magħmula minn nies. Nies jagħmluha soċjetà, allora din żgur li hija ħaġa li taffettwa l-aspetti kollha tal-mod kif ngħixu. Issa ħataffettwa ħafna il-postijiet tax-xogħol, il-qasam tax-xogħol. U ta' min jgħid illi anki meta kellna rata ta' parteċipazzjoni ta' nisa baxxa ħafna f'Malta meta kienet fost l-iktar baxxa fl-Ewropa. Però fl-istess ħin ukoll kellna rata ta' fertilità baxxa ukoll. Allura huwa topic da li jrid jiġi indirizzat mid-dimensjonijiet kollha tiegħu. X'isir fuq il-post tax-xogħol. Però rridu naraw ukoll x'inhu huma l-elementi soċjo-kulturali li qegħdin waslu għal dan il-fenomenu. Dr. Fabri spjega tajjeb qalet illi pajjiżi żviluppati għandhom sitwazzjoni simili, però mhux kollha. Pereżempju Franza il-rata ta' fertilità hija għolja, hija tajjeb illi qiegħda ssostni il-popolazzjoni. Allora wieħed irid iħares li daw l-eżempji u jgħid imma daw. X'għamlu kif irnexxielhom illi ibidlu forsi il-mentalità biex jinkoraġġixxi il-familji li jġibu aktar tfal. Pajjiżi bħal Russja, waħda mill-problemi li għandu Putin fil-gwerra hi illi tul dawn l-aħħar 10 snin il-popolazzjoni issa dejjem niżlet. Anki bħala numri assoluti, waħda minnhom hija r-rata baxxa ħafna ta' twelid. Illi qiegħda tillimitalu l-armata, il-kor tal-armata li jista' jiddedika għall-gwerra li għandu l-Ukraina. Wadiri din hija ħaġa li tanti fundamentali illi tmiss prattikament ma' kollox, tmiss ma' daqs ta' swieq. Jekk inti għandek popolazzjoni iżgħar, mela d-domanda ħadd iċkien. Id-domanda ċertu prodotti mbagħad partikolari tista' tiċkien b'iktar għaliex huma prodotti li jkunu indirizzati għal popolazzjoni li hija żagħżugħa. Pereżempju l-edukazzjoni u ħafna prodotti oħrajn. Mentri fl-istess ħin ħajkollok iktar preċer fuq aspetti oħra tal-ekonomija kif semmejt pas-saħħa pereżempju. Għaliex iktar ma jkollok mbagħad popolazzjoni li hija anzjana, iktar ħajkollok preċer fuq is-servizzi tas-saħħa, fuq il-postijiet tax-xogħol. Qed naraw li jrid jiġi valorizzat aktar il-potenzjal ta' anzjani. U fil-faqq qed naraw żieda fin-numru ta' nies illi jkomplu jaħdmu anki wara li jilqu l-età tal-irtirar. Forsi ma jibqgħux jaħdmu bl-istess numru ta' sigħat li kienu jaħdmu qabel, imma qed iħossu li għadhom fi-stat fejn jistgħu jagħtu kontribut. U din il-mix ta' esperjenza li jista' jkollok bejn ħaddiema żgħażagħ u ħaddiema aktar anzjani tista' tkun anki ta' vantaġġ għall-organizzazzjoni wkoll. Permettu li ftit, ħanaraw ftit Edward se jkun qed ilqana ma' Sur Etienne Caruana mill-NSO, ħanaraw x'kellu xejdilna dwar dan imbagħad inkomplu niddiskutu hawnhekk fl-istudio b'qgħu magħna. Etienne Caruana mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. X'inhija bħalissa l-istatistika dwar ir-rata ta' twelid f'pajjiżna u hemm differenza bejn il-Maltin u l-barranin li jgħixu magħna? Mela jekk inti tqabbel naħdmu pereżempju fuq is-sena li għaddiet, naraw li r-rata tal-fertilità hija netta ftit iktar minn 1.1. X'i tfisser qabel xejn? Tal-fertilità hija on average persuna mara fil-ħajja tagħha kemm ikollha on average tfal. Ġifieri aħna qegħdin ngħidu on average bħalissa llum il-ġurnata qed ikun hemm ikollha wilt wieħed. Issa naturalment l-ideali l-average li jekk ngħidu l-ħana sustainability rate hija ta' 2.1. X'inti on average nerġa' nipparajżu on average għandek inti more or less għandek 50% ċans li jkollok tifel, 50% ċans li jkollok tifla. Ovvjament, in-nisa li jġġeneraw iktar popolazzjoni, l-ek idealment
l-average għandu jkuntu, ċifri il-pajis naturalment għandu dan il-challenge li għanna rata ħafna inqas minn dik li hija sustainability rate. Dan x'effett qed ikollu fuq id-demografija tal-pajis u x'effett jista' jkollu fuq is-suq tax-xogħol ukoll? Mela x'inhu jiġri? Li qed jiġri bla darba inti qed jonqos ħafna dan l-average, inti iktar ma jgħaddi żmien il-popolazzjoni ta' nies li jistgħu jaħdmu, meta hekk hemm qabla mal-popolazzjoni ta' nies pereżempju li ma jistgħux jaħdmu anke anzjani, hemmhekk qiegħda tiċkien. X'jista' jkun il-problema? L-ewwel ħaġa immedjata hija l-pensjonijiet. Inti bħalma nafu llum in-nies li qed jaħdmu jħallsu l-National Insurance biex imbagħad jikkarantixxu l-pensjonijiet. Nafu wkoll l-anzjani qed jgħixu aktar, mela allura inti il-popolazzjoni tal-anzjani ħad ikber naturalment. Mela jekk inti l-popolazzjoni taż-żgħar qiegħda tonqos, ħajkollok inqas nies li jħallsu l-National Insurance, konsegwentament il-problema inti sostenibbli tal-pensjonijiet ħad tkun iktar challenged. Ġis biex nagħti eżempju. Bħalissa, kif inhi bħalissa, għal kull 10 minn nies bej 15 to 64 li potenzjalment jistgħu jaħdmu, se niftakru daw mhux kollha jaħdmu x għandek studenti, eċetera, diġà għandek żewġ persuni 65 plus anzjani. Il-qudiem meta naraw il-projections naraw dik it-tu għadha beda taħt it-tla 3 u anke tila 4. Ġifieri 2050 għal kull 10 minn nies li qegħdin jaħdmu ħajkollok 4 anzjani. Problema oħra fuq is-suq tax-xogħol hija din. Iktar ma inti jonqoslok il-cohort ta' nies between 15 to 64, naturalment iktar ħajkollok labor supply ħajtikel. Diġà qegħdin naraw popolazzjoni ta' tikber mhux bil-natural increase, kemm ikollna babies, il-popolazzjoni qed tikber bl-immigrazzjoni. U dik għaliex tiġri. X'meta inti kollok labor demand, jiġifieri kollok iktar investiment, ma jkollokx ħaddiema inti mill-pajjiż, inti ħollok iktar immigrazzjoni. Ovvjament hemmhekk is-sostenibilità u toħloq tal-pajjiż tiġi challenge minn fatturi differenti. Semmejt li wkoll saqsejtni wkoll differenza bejn il-Barranin u l-Malti. Fil-fatt li naraw hi li bħalissa meta naraw l-evriġ tal-Barranin, il-fertilità hija naqra żgħira iktar minn tal-Malti. Fil-fatt tal-Malti qiegħda ftit iktar minn 1.1 u tal-Barranin qiegħda ftit iktar minn 1.3. Ċedentament tal-Barranin qiegħda kif kienet ta' Malta madwar 15-il sena ilu. Ġifieri dan ovvjament bidem irid jidħol ħafna iktar fid-dettall kif jistudja, għaliex inti għall-Barranin għandek karatteristiġi differenti, niftakru li għandek ħafna Barranin qed jiġu hawnhekk għal 5 snin pereżempju, kif jgħid l-istudju bħalissa li sar mis-Central Bank li jiġu hawnhekk għal xogħol biss. Però dawk li qegħdin ċittadinanza Barranija qed joqogħdu hawnhekk qed ikollhom average ovvjament iktar ftit iktar minn tal-Malti. Ġas bħala kont, sen li għaddiet, per eżempju, kena għadwar ftit inqas minn 4400 wilt u għet minn kull erba, u għet minn kull erba kien minn parents nazzjonali ta' barani. Nilqawkom lura magħna għat-tieni parti tal-programm Mea fejn illum qegħdin nitkellmu dwar ir-rata baxxa ta' twilid u s-suq tax-xogħol. Aktar qabel Edward flimkien ma' Sur Karwana tkellmu fuq statistika bbażjat ta' dak li qed nitkellmu dwaru, imma forsi minn qed isegwini jgħid ma x'qed iwassal għal dan kollu għaliex koppji, familji qed jażlu biex ikollhom inqas tfal. X'qed iwassal għal dan? Riċerka u l-evidenza turi li hemm żewġ binarji li they stand out biex ngħidu hekk għalkemm jista' jkun hemm fatturi oħra. L-ewwel waħda hi iktar li iktar ma jmur iż-żmien iktar qed issir expensive biex trabbi tfal, jiġifieri l-pressure finanzjarju fuq familja biex ikollok wilt jew tnejn dejjem hija tiżdied. Jiġifieri dak huwa fatturi li qed jilgħab ħafna rwol importanti fuq ir-rata ta' fertilità. Again, din mhijiex fattur f'Malta biss, però b'mod speċjalment f'pajjiżi żviluppati. Għaliex illum biex trabbi tfal forsi jekk qabel il-ħajja kienet iktar sempliċi biex ngħidu hekk barra li ovvjament il-prezzijiet żdiedu maż-żmien, però hemm il-fatt li daħlu ħafna iktar spejjeż fil-familja fejn jidħol fit-trobbija tat-tfal. It-tieni fattur hija li ż-żewġ ġenituri qegħdin jaħdmu. Ġifieri again mhux ħanajta x'il-mara qiegħda taħdem, għax iż-żewġ ġenituri minħabba raġunijiet ta' karriera jew anke minħabba raġunijiet biex iżommu ċertu standard of living hemm diversi raġunijiet, iż-żewġ ġenituri ovvjament qegħdin jaħdmu. Allura r-rata ta' fertilità dejjem qiegħda tonqos. Allura x'iridu nagħmlu? Allura s-soluzzjoni li wieħed mill-ġenituri jaħdem inqas le, rridu nkomplu anzi ninċentivaw
għaffini anka ta' produttività u biex l-ekonomija tkompli miex, għan il-bess il-kappell ekonomiku, importanti illi ninċentivaw li n-nis jkompli jaħdmu anka l-well-being tagħhom stess, kultant importanti. Però, ovvjament, irrid ikun hemm targeted measures biex naraw kif insaħħu dik ir-rata ta' fertilità. Ġew l-ewwel semma l-importanza li anka naraw pajjiżi oħra li huma żviluppati x'qegħdin jagħmlu huwa importanti wkoll li nifhmu is-suq tagħna, l-ekonomija tagħna għalfejn qed twassal għal waħda mill-inqas rati ta' fertilità, x'hemm differenti Malta viżavi pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Għaliex aħna għandna waħda mill-inqas rati ta' fertilità fl-Unjoni Ewropea? Sinjal li jista' jkun hemm ċertu elementi speċifiċi li huma relatati ma' Malta. Allura importanti li nifhmu the local context biex ngħidu hekk naraw pajjiżi oħra x'qed jagħmlu iva nitgħallmu minnhom, però is-soluzzjonijiet li niddiżinjaw ikunu diżinjati proprju għal bżonnijiet bżonnijiet ta' suq tagħna. Sur Farrugia, dan kollu jaffettwa suq tax-xogħol anke inkwetata l-Assoċjazzjoni Maltija ta' Mejn Iħaddem f'dan ir-rigward. Kif semma s-sur Karwana tal-NSO għandek diversi aspetti tagħha di situazzjoni li tolqot il-post tax-xogħol. Per eżempju, il-ratio ta' nies li huma ta' età li jaħdmu komparata mal-popolazzjoni ta' nies li qegħdin fuq il-pensjoni. Għaliex? Għaliex min jaħdem qed ikkontribwixxi għall-pensjoni. Aħna għandna hawnhekk sistema ta' pay as you go. Allura il-pensjonijiet tal-lum qegħdin joħorġu mill-kontribuzzjonijiet ta' min qed jaħdem illum. Allura meta inti tonqos jew jonqos in-numru ta' nies li jaħdmu, ħajkollok iktar inqas nies jaħdmu illi jridu jikkontribwixxu għall-pensjonijiet. Meta mbagħad fin-naħa l-oħra tal-miżien għandek żieda fin-numru ta' nies illi huma irtirati. Waliri hemm l-aspetti fiskali. Għandek l-aspett ta' supply of labor, illi jekk inti għandek bżonn tant nies li jaħdmu fl-ekonomija għax l-ekonomija qiegħda tikber, allura jekk inti mhux qed tissib dawn in-nies, is-soluzzjoni x'qiegħda tkun f'Malta u f'pajjiżi oħrajn, l-immigrazzjoni. L-immigrazzjoni ta' ħaddima barranin huwa biżejjed biex jikkompensa dan il-fatt? Issa din mhijiex problema ekonomika biss, din hija problema soċjo-kulturali wkoll. Allora wieħed ma jistax ħares leha f'termini ta' numri illi naqsu li 3,000 ruħ u ġibt 3,000 ruħ. Għax hekk tgħid mela m'għandniex problema, solvejniha. Imma jekk wieħed jara pereżempju l-aspetti jew l-implikazzjonijiet anke fuq il-lingwa. Fuq il-lingwa, jekk inti għandek popolazzjoni toqgħod Malta li hija Maltija, allora il-lingwa Maltija ħad tiġi użata iktar. Imma jekk ħankunu f'sitwazzjoni fejn anke jekk ħriġti jkoll fi weekend u kellek toqgħod tispjega xi trid bl-Ingliż jew bl-lingwa oħra, allura ir-relevanza tal-lingwa tagħna jista' jkun illi tonqos. Il-bieħ tal-gazzetti Maltin jonqsu. L-udjenza għal programmi li huma bil-Malti tista' tiġi affettwata wkoll. Waliri dawn huma kollha affarijiet illi wieħed irid jindirizzhom. Issa fuq il-post tax-xogħol, jekk ħa nikkonċentraw fuq dik biss, naturalment, jekk inti għandek nuqqas ta' nies, l-immigrazzjoni hija parti mis-soluzzjoni, mhux kompleta għaliex li qed ħaddem nies mhux Maltin toħloq il-problemi tagħha. Problemi ta' lingwa, problemi ta' kultura, problemi ta' taħriġ illi inti qabli min ġi jaħdem miegħek mhux ħajduma hawnhekk, allura il-ħin kollu għaddej bil-recruitment u bil-taħriġ illi tolli l-ispejjeż tal-operator żgur. U tidejjem ngħidha jien illi l-employer Malti żgur li preferi ħaddim ma' Maltin. Il-first preference hemm qiegħda, però jekk ma jsibx, mbagħad ikollhom jirrikorru l-kumpaniji biex jimpjegaw ħaddim ma' barranin. U għalhekk illum għandna aktar minn 70,000 barrani jaħdem f'Malta u dan in-numru matul is-snin żdied drammatikament. U diri kif l-ekonomija bdiet tikber u ma kellniex nies biżejjed biex jaħdmu, allura kellna nies illi dan in-nuqqas
kellu bil-fors jiġu kompensat blumru aktar ta' nies barranin li hemm. Dr. Fabri, semmejt il-fatt li jisu hemm żewġ binari għalfejn għandna din il-problema ta' nuqqas ta' twelid, il-fatt li t-trobbija tiswa l-flus u għandek ukoll il-fatt li l-koppja ikomplu bil-karriera tagħhom. Il-fatt minnaħa l-oħra li fis-suq tax-xogħol naraw diversi inizjattivi, family friendly measures, work-life balance, kunċetti bħal dawn. Qed jgħinu ġifieri qed naraw daw il-kunċetti jiżdiedu minnaħa l-oħra xorta waħda qed naraw it-tnaqqis ta' twelid. Jiena nista' nitkellem mill-esperjenza tiegħi, jiġifieri ċertu inizjattivi partikolarment ta' child care għenu ħafna biex jiena nkun nista' nirritorna kważi mill-ewwel fid-dinja tax-xogħol għaliex għalija kien importanti li nsib dak il-bilanċ. Apparti li jew dawn inizjattivi li iva minn inizjattivi li forsi huma effettivi ħafna jiena naħseb ta' child care hija waħda mill-iktar inizjattivi li qed tkun effettivi. Hemm inizjattivi oħrajn li nistgħu nkomplu nimprovjaw fuqhom, nkomplu nimprovjaw fuqhom billi nifhmu l-bżonnijiet tal-familja. Riċentament għadni kif għamilt studju fuq il-mara fid-dinja tax-xogħol u ħarrist lejn 15-il mara għamilnilhom interviews u saqsejnihom kif baqgħu fid-dinja tax-xogħol minkejja li għaddew ċertu sfidi. Waħda mir-raġunijiet ewlenin għalfejn setgħu jibqgħu fid-dinja tax-xogħol hi li daw in-nisa pereżempju aċċettaw u li huma jkollhom a good support system. Jiġifieri is-support system ta' madwarek anke tal-familjari u li inti taċċetta li Iva, jekk inti titkompli bil-karriera tiegħek, jekk inti titkompli bix-xogħol tiegħek, taċċetta li iva għandek bżonn ċertu għajnuniet, hemmhekk dawn sabu għajnuna. Issa tgħid li mhux kulħadd għandu dik l-għajnuna, però hemm min għandu jgħid le nixtieq nagħmel kollox jiena. Il-punti għajju li mhux inizjattivi biss ħajjajnu lill-mara fid-dinja tax-xogħol, rikultant tiġi interni li mill-familja, awareness ta' x'jista' jsir anke x-xogħol tad-dar għadu jaqa' ħafna fuq il-mara, anke meta tkellem familja hemm barra, meta tkellem koppja hemm barra, qed jimprovja ħafna, però importanti li jkun hemm awareness illi issa peress illi t-tnejn qegħdin naħdmu ċertu xogħol jinqas anke fit-trobbija tat-tfal, involviment minn żewġ naħat tal-ġenituri. Jiġifieri dawn huma elementi li mhux biss li inizjattivi li naraw hemm barra, però jrid ikun hemm aktar awareness inħoss aktar edukazzjoni biex issejħilha hekk ta' internament bħala familja kif nistgħu nqasmu lilna nfusna nqasmu l-ħin tagħna biex it-tnejn li aħna jkun jista' ikonna l-karriera tagħna. Naħseb dawk huma affarijiet importanti għax kultant dejjem naqgħu fuq il-gvern x'jista' jagħmel u tajjeb u qatt baqa' x'isir u diġà sar ħafna. Però importanti li inħarsu lejna bħala familja u naraw kif nistgħu naħdmu aħjar biex ikonna inqasmu l-ħin aktar b'mod effiċjenti. Xi ħaġa oħra li xtaqt insemmi malajru illi bħalissa wkoll hemm jisu ħafna pressure fuq din il-work-life balance. Speċjalment fuq in-nisa kultant inħossa li trid tkun hemm għat-tfal u l-istess ħin trid tkun hemm għax-xogħol u kemm jista' jkun ekwivalenti tal-ħin bejn it-tnejn. Dik ukoll irid ikun hemm awareness fuq għaliex ġieli jasal żminijiet fejn il-familja ikollha bżonn tiddedika aktar ħin għaliha milli x-xogħol. Jew ġieli jasal żmien fejn ix-xogħol ikollha bżonn tiddedika aktar ħin fuq u milli l-familja. Ġifieri hemmhekk ukoll irid ikun hemm dak l-awareness, nisa li jaħdmu full time ma jistax ikollhom dak il work-life balance biex ngħidu hekk ta' nisa li jaħdmu part-time and that is okay. Kulħadd għandu però l-bilanċ tiegħu. M'hemmx bilanċ uniku u dik hija xi ħaġa wkoll li rridu nifhmu għax naħseb kultant bħala soċjetà nagħmlu wkoll pressure fuq il-familja ta' trid tqatta ammont speċifiku mat-tfal u mal-familja imma mbagħad trid tkun fil-post tax-xogħol trid tibrilla wkoll. Ma jistax ikun kulħadd irid ikollu l-bilanċ tiegħu. U da ħajjejn biex il-familji anke l-koppji isibu il-bilanċ tagħhom u jsibu their way biex ngħidu hekk fis-soċjetà u fl-ekonomija. Sir Farrugia, dan il-bilanċ kemm tarah li qed jintlaħaq fis-suq tax-xogħol u anke kemm tara li qed ikun hemm iktar domanda għal dawn il-family friendly measures f'dan ir-rigward. Id-domanda qiegħda tiżdied huwa fatt. U naħseb punt importanti li joħroġ minn dak li qiegħda jonqal id-Dr. Fabri huwa l-bżonn ta' flessibilità. Li illum f'ħafna postijiet tax-xogħol m'għandniex naħsbu sempliċiment il-ġimgħa fis-sab ħinijiet fis-siema qegħdin jiġu introdotti diversi miżuri biex kemm jista' jkun il-ħtieġa tal-impjegat torbot mal-ħtieġa tal-kumpanija. Allura era jsibu soluzzjonijiet kultant soluzzjonijiet fuq bażi
personali illi isma li lek kif l-aħjar illi taħdim. Ma nistawx nejdu li jista' jkollok 100% flessibilità jiddependu mill-ċirkostanzi tax-xogħol, però hemm ħanejtek hemm miżuri differenti li wieħed jista' jieħu. Vuol diri jista' jkollok flexi hours, jista' jkollok reduced hours, jista' jkollok teleworking, vuol diri għandek range ta' miżuri illi kumpanija tista' tagħżel skont iċ-ċirkostanzi tagħha u anke skont iċ-ċirkostanzi ta' l-impjegati. Però biex niġu għat-tema ta' dan il-programm ukoll biex nenfasizzawha, hemm il-fenomenu ta' rata baxxa ta' twelid ma nistgħux ngħidu illi hija 100% marbuta mal-esiġenzi tax-xogħol. Il-qasam tax-xogħol u l-kundizzjonijiet tax-xogħol u ċ-ċirkostanzi tax-xogħol żgur li huma fattur importanti ħafna imma ma jispjegawx l-istampa kollha. Għaliex għandek elementi oħrajn kulturali u anke ambjentali illi qegħdin waslu għal din is-sitwazzjoni. Sur Farrugia, Dr. Fabri, grazzi ħafna li kontu magħna għall-programm tal-Ummeja fejn illum tkellimna dwar in-nuqqas ta' twelid u s-suq tax-xogħol. Grazzi lil mistiedna li kellna magħna fl-istudio u grazzi lilkom it-telespettaturi tagħna li għal darba oħra segwitu l-programm Mea. Grazzi lid-direttur Jerry Medalli u t-tim tal-produzzjoni. Programm ieħor miegħu jkun magħkom bħalhom ġimgħa fl-istess ħin. Sa dakinhar inselmulkom.